Li Buġeja Bartolo, kandidat nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew is-sena l-oħra, ċanfar l-aġir estrem tal-partit tiegħu stess wara li fil-bidu tal-ġimgħa ħareġ il-barra mill-Parlament f'seduti li ddiskutew il-mozzjoni imresqa mill-Gvern b'solidarjetà mal-Ispeaker u tiddeplora l-aġir tad-deputat Carola Aquilina. F'kitba fuq il-midja soċjali Buġeja Bartolo deskriva tali attitudni bħala melodrammi u qal li dawn iridu jieqfu għax qed inaffru lin-nies. Tanna lill-poplu u l-elettorat ta' sinjali ċari li qed jiġba minn ċertu aġir u minħabba fek mhux se jaħsibha darbtejn biex ma jivvutax. Fil-kummenti li jagħmel b'reazzjoni għall-artiklu tat-Times dwar kif il-Partit Nazzjonalista ħareġ il-barra mill-ogħla istituzzjoni bi protesta, l-eks kandidat nazzjonalista tenna li l-politiċi għandhom ibaxxu t-temperatura u jiffukaw aktar fuq suġġetti u proposti li jolqtu l-ħajja tan-nies. Inkella wissa li jekk ma jsirx hekk il-poplu se jitfi is-switch minnu fih. Din l-azzjoni tal-oppożizzjoni li ma tuħux sem fid-dibattitu fuq il-mozzjoni kienet ilha ppjanata kif żvela One News minn sigħat qabel biex ma joħroġ fid-der id-diskwit intern deputati li ma jridux juru l-appoġġ tagħhom lil Carol Aquilina u lanqas ridu jidhru li qed joħorġu kontrih fil-beraħ.